Normalment fl-ewwel trimester ma jkollok bżonn tikoll l-ebda kaloriji extra. Importanti illi meta nieħdu dawn it-tip ta' ikel, nieħduh mal-vitamin C biex bekk jiġi assorbita aħjar fil-ġisem. Ingredient li nħobb insemmih għaliex fih ħafna nutrienti ħajjejn ukoll biex jiżviluppa il-moħħ tat-tarbija u fih nutrient partikolari jisseħ kolajn li ma ssibu vera fl-ebda ikel kważi. Importanti li nsemmu li waqt breastfeeding il-ġisem jeħtieġ iktar kaloriji milli meta inti tkun pregnant. Ġifieri importanti li nieħdu madwar 500 to 600 calories more. Nilqakom għal-episodju ieħor ta' Kelmiet ma' Bambinelli, illum għandna l-ġewwen Kassar. Għax jiena biex immur noħdok l-ura nerġa' ġibek xebba. Ma trid xejn. Ġewwen hija Diet and Nutritional Advisor. Eżatt, u llum ħadkellimna ftit fuq id-dieta ta' waqt itqala u tal-postpartum. Inti kif inti ġewwen l-ewwel? Jiena mhux ħażin, tajba grazzi, għaddejjin. Inti kont accountant u xek? Eżatt, jiena kont accountant, għamilt 7 snin accountant, imbagħad għamilt il-kors ta' Nutritional Advisor u issa ilni 4 years nara n-nies u nitkellmu dwar id-dieta, Qed tagħmel ħafna ġid. Iva. Għax forsi min isegwu lil ġewwen fuq il-paġna tagħha Maple and Mint. Inti toħloq plans healthy plans. Eżatt. Xorta jkun hemm dawk iċ-cheat meals. Ara nippruvaw, ħanibdew hekk. Fuq il-page nippruvaw nixxejjaw naqra riċetti li huma jisu a healthy version dak li mdorrijin niklu li jkunu daqsxejn iktar fattening. Sewa. Ħalli bekk nkunu nistgħu ovvjament nifollowjaw dieta, ħanejdula hekk dieta li tkun daqsxejn inqas fil-kaloriji ma xorta qed niklu kell tajjeb biex ma niddejqux dejjem niklu. Ma tkunx boring, eżatt. Mbagħad ovvjament nkunu nista' ngħid lin-nies biex ikunu jistgħu jonqsu mill-peace. Tajjeb ħafna. Ora jiena rajt ħafna nies anke nies rinomati li ġew għandek naqsu. Jiġu figure. Mela. Ajma. Mela jgħan nitkellmu ftit fuq il-nutrition waqt itqala. Meta tinqabad ila mara, jekk ikollok in-nanna u ġili anke l-mami, l-ewwel ħaġa li tgħidlek issa sostni ruħek għax tittikol għal tnejn din vera. Eżatt, mela, sfortunatament nisma'ha ħafna imma hija idea vera żbaljata. Mela, ħanibdew hekk. Jekk nitilqu minn weight li tkun a healthy weight, ġifieri ma tkunx underweight jew overweight, normalment fl-ewwel trimester ma jkollok bżonn tikoll l-ebda kaloriji extra. Tajjeb, fit-tieni trimester mbagħad li jiġri nistgħu nżidu ftit il-kaloriji bejn 200 to 300 calories. U fl-aħħar mhux wisq. Ekku, kont se ngħidlek issa ntik ftit eżempji. U fit-tielet trimester mbagħad nistgħu nżidu l-kaloriji around 500 calories iktar tajjeb. Issa, fil-verità jinsemgħu ħafna 200 u 500, imma huma xejn, eżatt. Ġifieri jekk naraw jien naf pereżempju xi toast, whole meal, 2 slices of bread, with sliced ham and sliced cheese, dawk diġà 200. Jew pereżempju xi 30 grams nuts. Jien naf xi yogurt bil-frott, dak diġà 200 calories. Ġifieri jekk fit-tieni trimester tieħu snack wieħed minn dawn tkun diġà lħaqt it-200 calories u jekk fit-tielet trimester tieħu żewġ snacks minn dawn, again ħatkun il-ħaqt il-500 calories. Ġifieri ekku, malajr. Ġifieri fl-ewwel trimester, jekk diment ma tkunx underweight. Eżatt, m'għandek għalfejn żid xejn. Imma se ikollok il-cravings x'waħda din. Issa ekku. Dik problema oħra. Xi kultant ikollna cravings mill-ħin, xi kultant cravings ħelwin. Mela huwa normali. Issa, idealment, imbilli tieħu dik naqra ċikkolata, jew xi naqra gallettina, ma ħajġri xejn, ġifieri jiena dejjem ngħid il-ġisem jeħtieġ kollox kemm jekk tkun pregnant u anke jekk ma tkunx. Jiġifieri l-ar huwa meta teżaġera fl-ammont ta' zokkor jew ta' melħ tkun qed tieħu. Issa, ovvjament nistgħu nagħmlu ftit alterations żgħar biex nkunu iktar healthy u nutrittivi. Pereżempju jekk ikollna sweet cravings nistgħu nagħmlu pereżempju dates b'xi ġewża ġewwa b'xi naqra peanut butter li tiġi vera toma tajbi sakemm tieħu ċikkolata. Jew forsi xi Greek yogurt, naqra peanut butter.
naqra dejat, eżatt. Jew jiena forsi tagħmel xi banana cake, flok kilt cake normali b'ħafna zokkor. Ħadd il-banana cake għandu it-zokkor naturali u xortet jisu il-cravings il-Halloween xortet tolqothom. Ekku, vera. Issa per eżempju, u kienu minn ikollu ħafna morning sickness, allura f'dak il-każ għajja ngħidu tkun iktar faċli li ma jihdux iktar kaloriji mill-li suppost, għax nagħmel morning sickness ma tantx ikollok aptit. Biss fl-istessin hija importanti wkoll li tnaqqar every now and then. Eżatt, mela, sfortunatament morning sickness ikun ħafna komuni fl-ewwel trimester speċjalment, hemm min jkun għaddej 9 xhur sħaħ normali u msiken, ekku. Issa, sfortunatament ma tantx tista' tgħid x'l-aħjar li tikol jekk ikollok daw il-ħafna tqallih u dardir, għaliex il-ġisem ma tkunx tista' tieħ whatever li trid. Jiġifieri idealment forsi biex innaqsu ftit id-dardir nissuġġerixxu pereżempju li tieħu protein filgħodu, bħal pereżempju xi Greek yogurt filgħodu l-ewwel ħaġa kif tqum, jew xi crackers, xi toast b'xi naqra cream cheese. Jiena ħafna ġabi konna ħafna cravings għal carbs, per eżempju. Vera, meta nkunu, ekku. Fil-verità, meta me xi ħażin billi tuħu l-carbs kif dejjem ngħidu l-ġisem jeħtieġ kollox, ovvjament dejjem insegwu dak li jgħidulna t-tobba u l-gajnis sana, ġifieri jekk jgħidulna isma' l-baby għad ftit kbir, naqas ftit il-carbs, naqas ftit it-sokkor. Però in a normal pregnancy ma fiha xejn billi tuħu ftit carbs. Dejjem kif dejjem qed ngħidu meta tuħu affarijiet ta' ammont eżaġerat li nkunu qed nagħmlu l-ħsara. Issa, kif qed ngħidu nippruvaw nibbażaw il-meals tagħna fuq snacks li huma mhux ta' ammont kbir u inqasmuhom matul il-ġurnata. Kif qed ngħidu pereżempju qamt filgħodu ħadd yogurt, jien nafsija satejn wara ħadd ftit crackers, satejn wara pereżempju ħadd toast bil-Philadelphia u bil-cream cheese. Eżatt. U nqasmu l-snacks matul il-ġurnata biex bekk ma nagħtux ċans li jiġi d-dardir. Ħafna mid-drabi d-dardir jiġi iktar jekk isibna ġuħ. Eżatt, u jsibna fuq jew tkun imburmajt ħafna. Eżatt, ekku. Ġifieri speċjalment fl-ewwel trimester ideally small frequent meals. Eżatt, kif imbagħad ekku, kif imbagħad niġu għat-tieni u t-tielet trimester li nagħmlu normalment nippruvaw inqasmu naqra iktar il-ġurnata bħal pereżempju nieħdu breakfast filgħodu, nieħdu snack mid-morning u mbagħad nerġgħu nieħdu lunch, a good lunch li jinkludi protein, carbs u veg. Nerġgħu nieħdu xi snack in the afternoon u flaxija bħala dinner nerġgħu nieħdu protein, carbs u veg u nistgħu nieħdu xi naqra deżerta wkoll għaliex le. Ma jmurx jiġi bix-xewqa mbagħad. Le, hija importanti le. U nimmaġina li fit-third trimester l-istess meal plan. L-istess meal plan eżatt li nagħmlu normalment fit-tielet trimester huwa li nżidu xi snack ieħor matul il-ġurnata, xi wieħed jew tnejn, u lunch u dinner nistgħu nżidu ftit iktar l-ammont ta' ikel, ġifieri nżidu ftit iktar il-protein u l-carbs dejjem jekk ma jkunx hemm problemi kif tkellimna l-ewwel fit-qala li pereżempju l-baby jkun kbir jridu naqsu ftit iktar il-carbs. U dejjem jekk l-om tħoss li trid tixtieq tikol iktar minn kif kienet fis-second trimester għax nimmaġina hawn min pereżempju tant jikber. Eżatt, li tibda jibda jafas fuq l-istonku u tibda imma doffi qas nista' ndaħħal iżjed. Allura ġifieri naħseb imbagħad ikun hemm affarijiet li ħajvarjaw skont il-persuna. Eżatt. Zaqqu bil-kem tidera allura. Ekku, ħossu. Umbat, għal kif konti jena. Ta' xieċur kelli daqs dinja. Ma tant stajt nimburma, kont nħossu jafas. Għalek it is all very personalized, ġvinti l-importanti li titkellem mal-om, tara kif tħossa, u ovvjament tagħmel meal plan based fuq il-particular needs ta' dik il-persuna. Għaw min jinkwieta ġewel, għax għu bdejt li ovvjament jiddependi skont il-persuna xi kollha btit jikol qatit għala. Jew qatit għala ma jkunx jista' jxomm mill-laħam. Jew iċ-chicken. Lanej u ġieli hawn min idej u anke msajjar. Msajjar ekku. Ovvjament jibdew jinkwetaw. Eżatt. Ma jkollx laħam, hemm speċjalment ħanejdu hekk il-red meat għalkemm xorta mhux l-idea li joħduh kuljum, jinkwetaw ftit ħabba l-ħadid. Eżatt. Hemm xi affarijiet oħra jiġifieri idealment jippruvaw juħduh xorta, jew jistgħu jistostwixxu b'xi ħaġa oħra. Mela, ara, il-ħadid huwa importanti għaliex il-ħadid se jgħin biex jgħaddi l-ossiġnu lit-tarbija tajjeb fil-ġuf. Issa,
Kif qed ngħidu beef, pereżempju, huwa one of the methods li tista' tieħu, però hemm ħafna iktar ikel, pereżempju l-oats ukoll fih il-ħadid. Jien nafhem pereżempju il-lentils li wkoll is-seeds huma importanti ħafna, issa importanti li jekk niddeċiedu. Mela, ħanerġgħu mor naqra lura fuq il-beef. Mela, jekk aħna iddejaqna biċċa laħam, jew chicken pereżempju, nistgħu nagħmluha forom differenti. Pereżempju, illum ħansajja ross il-forn, allura dak qed jiġini f'moħħi. Okay. Ross għamilt ftit ikkapuljat, daħalt ftit vegetables miegħu, tfajtu fil-forn, u allura inti jisek xorta tikol il-laħam b'mod indirett. B'mod indirett, flok qed toħodha biċċa biċċa. Għax forsi ddejqek anke tara quddiemek, qed toħodha b'mod indirett. Issa, jekk ukoll anki affarijiet hekk qed idejquna, nistgħu mmorru fuq affarijiet bħal kif qed ngħidu lentils, seeds, importanti illi meta nieħdu dawn it-tip ta' ikel, nieħduh mal-vitamin C biex bekk jiġi assorbita aħjar fil-ġisem. Alright, biex il-ħadid ta' ġo fihom jiġi assorbita aħjar bħal meta ngħidu mal-vitamini. Eżatt. U ovvjament nimmaġinaw ukoll qed ikellmu l-gajni, literalment ma jkunux li jridu jieħdu laħam biex jieħdulhom il-blood test ħajraw il-ħadid fixijom. Ekku, mhux ħadid biss hemm ħafna aktar nutrienti li huma importanti. Jien naf pereżempju l-folate fl-ewwel 3 xhur ma semmejna xejn fuq. Eżatt, dak importanti. Dak importanti ovvjament ħabba biex jiżviluppa l-moħħ tat-tarbija u anki l-ispina. Again, nistaw nieħdu tablets, in the form of tablets, jon kella wkoll nistaw nġibuh mill-ikel. Again, hemm bħal pereżempju avokado, spinaċi, frawli, dawk huma wkoll għolin ħafna fil-folate. Eżatt. Jien nafhem ukoll magnesium pereżempju li huwa importanti. Issa magnesium pereżempju ħajjin kemm lit-tarbija u anke lill-lom. Issa ħajjin lill-lom, speċjalment jekk tkun bagħti mill-uġieħ ta' ras. Ħafna mid-drabi jiġri li peress li jkollna l-ormoni qegħdin naqra imħawdi. Eżatt. Li jiġri u li ħafna mid-drabi ikun hemm min ikun ibati bl-uġieħ ta' rasu tiqaflu. U kien hemm min ma jkunx ibati u jibda jibati biha. Ġifieri f'dak il-każ il-magnesium ħajjejna. Alright. Ħajjejn ukoll jekk ikollna xi pressjoni għolja, tajjeb, u ħajjejn ukoll it-tarbija biex ma tiġix ma jkollniex preterm birth. Jew anki low birth weight. Again, nistgħu nġibuh minn tablets, vitamini, jew nkella nistgħu nġibuh mill-ikel bħal pereżempju avokado, broccoli, naf banana pereżempju. Eżatt. Ġifieri importanti kif dejjem ngħidu li ndaħlu varjetà ta' ikel. Għaliex il-ġisem jeħtieġ kollox. Jien naf hekk nibbażaw fuq frottu ħaxix, naraw li ndaħlu l-kuluri kollha possibbli. Il-kuluri kollha, eżatt. Ħalli kemm jista' jkun inġibu nutrienti differenti. Ekku, għax kultant ġi noħdu għaforgrant, ngħidu hija mhux qed nieħu il-folic acid vera tkun bdejtu qabel, jew tibdih mill-ewwel, u mbagħad forsi jtik supplementi fih kollox, allura jisek tgħidu hija jiena mhux għand il-vitamini. Eżatt. Ma fil-verità tistox nililek u tarbija. Ekku, ġifieri pereżempju l-għajjen konet insemmu l-ħadid, il-ġisem għandu bżonn ħafna iktar ħadid meta inti tkun tqila. Ekku. Jiġifieri ovvjament ħad tkun qed tiġġibu mill-vitamini li tkun qed tieħu, ma ovvjament huwa importanti li tgħinu wkoll bl-ikel. Bl-ikel, eżatt. U mbagħad eżempju il-bajt huwa ingredient li nħobb insemmih għaliex fih ħafna nutrienti ħajjejn ukoll biex jiżviluppa il-moħħ tat-tarbija u fih nutrient partikolari jisjaħ kolajn li ma ssibu vera fl-ebda ikel kważi. Iva. Issa again hawn min jibda jdejqu. Jina forsi ta' bajda mollija ħaddejqek. Again, għamilt ir-ross il-farn itfa' 2 eggs miegħu. Eżatt. Eżatt, jew jien naf għamilt il-pancakes fil-ħodu, għamilthom f'xi ftit oats mela għandna il-ħadid, tfajt bajda, again għandna l-kolajn, tfajt xi ftit frawli, għandna l-folate, fimt? U hekk qed jisna nżidu n-nutrienti kollha. Għax il-bajda importanti tkun msajra sew. Iva. Ġifieri l-isfar ma jistax ikun daqshekk rani, ideali. Idealment le. Ovvjament importanti nevitaw ikelli mhux pasturizzat. Għax għalhekk. Speċjalment is-soft cheeses bħal briju. Eżatt, minħabba l-bakterja li tissjaħ l-isterja, ġifieri dik tista' tikkawża għal ħares qatt korriment jew anki stillbirth, ġifieri għalhekk iridu noqogħdu attenti. Jien naf pereżempju ikelli ma jkunx imsajjar sew, bħal kif qed ngħidu bajt, laħam,
tiġieġ minħabba s-salmonella, ovvjament. Tiġieġ imma dak all year round, jiena l-laħam għalhekk indejjaqni waqt li kont pregnant għax niflax well done. X'għax tkun drajtu, ovvjament. Issa jiena ma neħdux rjerta, imma dik innaqra hemmhekk fin-nofs tal-medja. Ekku, tagħmel differenza. Imma qed tittadatta naqra biex tgħid għall-inqas qed nieħu biċċa laħam. Ovvjament il-ħaxix u l-frott importanti li naħsluhom sew. Iva. Per eżempju, idea li nistgħu nagħmlu huwa li nħaltu ftit bikarbonat ma' ftit ħall fl-ilma naħsluhom sew. Already, ma taħsilhom ġas bl-ilma tal-fid biss. Tista' taħsilhom hekk, però I mean kif l-idea li qed nagħti jiena ħankunu qegħdin innaqsu il-problemi li jkun hemm xi bakterja fil-frott u fil-ħaxix. Tkun qed taħslu aktar b'mod intensiv. Jiġifieri nagħmlu naqra bikarbonat ftit ħall mal-ilma naħsluhom sew u anke tinnota pereżempju l-frawli. Kieku taf kemm jaqa' l-ilma jiġi vera maħmuġ. Ħafna pruva. U mbagħad ovvjament erġa' laħlaħhom bl-ilma normali. U hekk tkun ċerta li laħlaħthom sew. Tajjeb li ħsilthom sew. Tuna pereżempju, importanti li ma neħdux ħafna tuna. Avolja ħut. Għax it-tuna jgħolja fil-merkurju. Allura importanti li naqsu ftit l-ammont li nkunu qegħdin nieħdu. Jiġifieri sa 2 small cans a week, it should be fine. Ma kuljum ideali no. Le, sa jiena dejjem bil-cravings ta' tuna, ġifieri. Jiena ma nħobbux sa m'għandix problemi, insomma Vera, il-lawa. Le, vera dik dejjem tkun problema t-tuna, nibda not kemm ħadd tuna. Allura li nagħmel pereżempju naqbad ta' small can of tuna, ngħid tara llum ħadd nofs. Għadda nieħu nofs, ħalli hekk ikolli for. Eżatt, u l-craving tkun tajta xorta li ħadd naqa' kuljum minna. Dejja tajba fil-verità. Eżatt. Dejja tajba. Ġivan anke xi ħadd forsi jkollu xarin nafar xi biċċa ċokolata tgħid, mela ħanu kaxxa. Issa dik ma nafx kemm jirnexxilek tissapporti li tieħu kaxxa biss. Għax il-cravings ta' zokkor ikunu ikbar u ġeneralment. Ekku. Ajma. Mbagħad bħala kont qed issemmi l-ħut hemm ix-shellfish li idealment. Issa di tax-shellfish hija idea vera żbaljata. Shellfish normalment meta ngħidu li ma nistgħux nieħduh fil-verità u jħassra vera hemm nutrienti ta' omegas fih li fil-verità għandna bżonnhom ħafna waqt li nkunu tqal. Fil-verità mhux għax ix-shellfish ħażin huwa shellfish li ma jkunx imsajjar sew li ħajamlilna l-ħsara. Inti billi tieħu shellfish ma ġara xejn, ġifieri jekk ħassajru d-dar. Għamiltu b'mod sajjartu inti, għatta attenta kif sajjartu, u kien tajjeb, ma ġara xejn, anzi l-ġisem għandu bżonnu, t-tarbija għandha bżonnu. L-ar jekk kien nafkiltu minn barra, per eżempju, ma m'għandekx idea kif sar. Ma għandekx idea kif sar, forsi ħallewh ftit iktar barra milli suppost. Hemmhekk ovvjament ħajkun poisonous, jiġifieri mbagħad hemmhekk tiġi l-problema, mhux għax ix-shellfish minnu nnifsu ħażin. Jiena naħseb iktar għas-sushi jkun irdu jirreferu għax is-sushi jkun kollox raw. Eżatt. Issa x-sushi l-istess nistgħu nieħdu sushi, imma ovvjament naraw li jkun imsajjar, ġifieri jekk nieħdu sushi magħmul mill-prawns, hemm prawns imsajjin u prawns li mhumiex. Eżatt. Ovvjament nagħżlu dak li huwa msajjar. All right. Ġifieri unfortunately hawn ħafna idejat żbaljat, ma sax tikol hekk, ma sax tikol. Vera u ħafna. Fil-verità, it's not the case, tittoqgħod naqra attenta inti u tara naqra li jkunu l-affarijiet imsajjin sew. Eżatt. U dak kif qed tgħid inti jekk vera jkollok bdejt biex prawns jitħammilhom id-dar. Eżatt. U tkun ċerta li sajjarthom sew minn fejn xajthom. U tkun x'ismu. Issa, nimmaġina bħala weight ikun hemm xi ideal weight kemm għandek it-tella, poco. Mela. Li huwa. Issa, again, jekk bdejna minn weight li huwa healthy, normalment nirrakkomandaw li niżdidu bejn 12 to 15 kilos. Issa, dawn il-kilos jekk naraw ftit kif irridu jkunu mqasmin matul id-9 xhur ta' tqala, fl-ewwel trimester normalment mu suġġerit li nżidu l-ebda weight, forsi xi ftit 2-3 kilos. Fit-tieni trimester ħanżidu ftit iktar weight u fl-aħħar trimester normalment nżidu madwar kilo kull ġimagħtejn. Ġifieri noqogħdu attenti għaliex dawn jisom il-15 kilos iridu jservuna sal-aħħar ta' tqala u b'ammont li ħajjiżdied iktar fl-aħħar trimester. Sewwa, ġifieri, issa ovvjament persuna li tkun underweight xi tiżid iktar
weight Okay. u persuna li tkun overweight ovvjament trid iżid inqas. Għaliex Okay. dan dejjem ħansibuh iktar bitqil biex innaqsuh wara Ekkont tqala. ħanajdlek naħseb li żżid over and above daw Ekku. 12 to 15 kilos. Ekku. Kollha ħajibqgħu Eżatt. bijak wara, Ekku, rridu naqsuhom wara. Plus li anki għat-tarbija mhuwiex tajjeb li jkollok peace oli. Ġifieri wara tqala, ovvjament ħajonqos il-weight tat-tarbija, tal-plasenta, tal-ilma, però ovvjament ħajkun hemm dak ix-xaħam li ħajibqa' hemmhekk. Ekku. Ma Ġifieri, eżatt, irridu naħdmu iktar fuq dak imbagħad. Issa meta niġu postpartum, għana għalbek fuq il-postpartum. Ikkunna, ovvjament, ikkunna min xin jitwilet il-baby tinsil luza u jisuqat ma kien xej. Eżatt. God bless them. God bless them. Imma ikkunna min ovvjament jibqa naqra li kol bżon jagħmel xi tip ta' dieta jekk Ekku. ikun jixtieq jerġa' jiġi kif kien qabel. Ekku. Issa l-problema naħseb tidħol meta jew għall-inqas ħanejtek, forsi għax hemm misconceptions ukoll, ħadik bidana naqra ħjar inti, meta jkun hemm il-breastfeeding. Il-breastfeeding ma sax tagħmel dieta, għax tittiekol, Ekku. ħalli jiġi l-ħalib u ovvjament il-baby kollox jixxru. Eżatt, mela. Ara, fi żmien ta' breastfeeding, mela din arawa li persuni differenti dejjem ħajġru affarijiet differenti dejjem ngħidha. Ikun hemm min kif jibda jagħti breastfeeding jibda jinxtorob automatically u d-dieta bla ma jkun jaf kif ikun għamilha u naqas suġi kif kien. U jkun hemm min li bil-breastfeeding il-ġisem jibda jżomm iktar ix-xaħam biex jaddih lit-tarbija fil-ħalib. U għalhekk isib iktar diffiċli biex jonqos plus hekk il-hormones ikunu għadhom ma ġewx wisq f'posthom. U allura again isib iktar diffiċli biex tonqos. Jiġifieri, waqt breastfeeding mela jekk aħna qed nagħtu breastfeeding mhuwiex is-suġġerit illi tagħmel xi dieta intensiva jew xi crash diet biex terġa' tiġi l-weight li tixtieq. Għaliex il-ġisem jinterpreta dik id-dieta ħanajdu hekk bħala stress fuq il-ġisem u allura automatically ħajnaqqas il-flow tal-ħalib. Jiġifieri importanti li noqogħdu attenti x'tip ta' dieta nagħmlu waqt breastfeeding. Xorta tista' ovvjament toqgħod attenta x'tiekol, però importanti li nsemmu li waqt breastfeeding il-ġisem jeħtieġ iktar kaloriji milli meta inti tkun pregnant. Ġifieri importanti li nieħdu madwar 500 to 600 calories more. Extra, ġifieri tibqa' bl-istess dieta li kellek fit-third trimester bejn wieħed u ieħor. Eżatti. Għaliex il-ġisem ikun qed jipproduċi l-ħalib u dak ikun qed juża ħafna mill-kaloriji tal-ġisem. Jekk il-ġisem mhux se jsib biżejjed ikel u biżejjed kaloriji, l-ewwel li ma ħajamel hu ħajnaqqas il-flow tal-ħalib. Jiġifieri bħala dieta, again kif semmejt, nistgħu nibdew dieta ħansejħula hekk, però noqogħdu attenti li mhux qed innaqsu wisq il-kaloriji. Ġifieri jista' jkun li tfal, ovvjament dan ħaj jiddependi ħafna wkoll minn persuna għal persuna. Eżatt, dejjem. Għax ikun hawn min ikollu supply tajba u jkun hawn min ma jkollux daqshekk supply tajba. Imma jista' jkun li forsi xi ħadd għandu supply tajba u f'daqqa waħda naqsitlu, jista' jkun li apparti kun naqqas l-ilma. Eżatt, ukoll importanti ħafna. Jista' jkun ma jkunx qed jieħu biżejjed kaloriji u bekk tkun naqset is-supply. Jew pereżempju anke jekk tagħmel intensive exercise, issa kif semmejta inti persuna mhix bħal oħra, hawn min mal-inqas ħaġa il-hormones ikunu tant sensittivi li l-ġisem jinterpretah b'mod ta' stress. Hawn min jgħidlek jiena mmur niġri kuljum, nagħti breastfeeding, u l-ġisem jibqa' ġejja lajbirek il-ħalib, jiġifieri dit dvarja ħafna minn persuna l-oħra. All right. Imma dak hemm xi ħin wara l-exercise fejn ma tistax tagħti breastfeeding għax hemm xi lactic acid, darba kont qarajt xi ħaġa hekk jiena. Ħabba mifhem mhux partikolarment. Li jista' jkun ibiddel it-toma tal-ħalib? Mhux parti iktar li naqqas forsi ftit mill-flow għaliex wara l-eżerċizzju. Eżatt, wara l-eżerċizzju kif qed ngħidu peress li jkun hemm jisu a few minutes of stress, inaqqas ftit żgħira l-ħalib, u allura forsi trid ikoll iktar biex jerġa' jiġi l-ħalib. Hemm ukoll vitamini li tajjeb li nsemmuhom li tista' tieħu waqt li tkun breastfeeding biex jgħin fil-flow tal-ħalib. Eżatt, dawk huma ovvjament magħmulin minn ingredienti naturali, bħal fenil. Il-fenil hekk kont ħanajdlek. Eżatt. Oats pereżempju ħajjin ukoll. L-oats vera jgħinu, jiena bihom kont naħlef. Ħafna. L-ewwel oats għandhom xi tajba li huma healthy. Ekku, għandek ukoll il-ħadid fihom. Eżatt, hekk ħaduħu breakfast li huwa oat, huwa healthy. Allura, jiena naħseb dik li fil-verità anke naħseb mara li tkun għadha kemm wildet.
Iktar importanti li taqleb għal healthy lifestyle. Ekku, biex terġa' tiġi. Anke jekk ma tagħtix breastfeeding naħseb trid l-enerġija. Iva, trid Li in-nutrienti. toqgħod mal-baby, għax dal-baby ħajqum bil-lejl. Proset, u plus jekk inti tkun għaddejt minn Kedda. għax diki kedda, ġifieri ma tkunx b'saħħtek biex wan tiġi ftijak inti u tuħsib li t-tarbija, ma tkunx b'saħħtek u ma jkollokx il-nutrienti li l-ġisem għandu bżonn, ħaddu iktar biex tiġi taf kif back on track. Ekku, ovvjament li ma tħossux b'saħħtek fiżikament, ma tgħinekx mentalment. Ġifieri naħseb eħe. Għax xi kultant aħna nħalluha fil-verità imma s-soċjetà tippretendi illi aħna jkollna baby. U niġu. U within to the... jista' jkun xi noħorġu mill-isptar, nkunu bum. Ekku, le iridu nagħtu naqra ċans li nfusna niġu naqra. Qed ngħidha jiena ġifieri nagħmel il-kontra ta' anka jiena fil-verità. U da jkun minn pereżempju jwellet ċesarja, ġifieri l-ebda tip ta' eżerċizzju ma tista' tagħmel sa siġġimat wara. Ekku, fl-ewwel siġġimat, ġifieri insa li ħataqbad ħriġt mill-isptar, qbad tagħmel exercise biex terġa' tiġi back on track kif kont qabel. Il-ġisem għandu bżonn iż-żmien tiegħu biex jiġi ekku. Plus kif qed ngħidu l-ormoni għandhom bżonn jerġgħu jiġu naqra back on track. Ġifieri l-hormones they play a very important role f'każ ta' dieta u meta tiġi biex tnaqqas il-weight, ġifieri nagħtu ftit ċans li ġisimna jiġi naqra back on track u mbagħad hemm dieti mela x'nistgħu nagħmlu, ovvjament nkunu xorta qed niklu healthy u niklu l-ikel kollu tad-dinja ġifieri mhux nibbażaw biss pereżempju fuq sopop u salads. Eżatt. Għax inkunu ddejjaqna qabel inkunu għadna biss bdejna. Mamma mia, eżatt, kun ġejb għall-ikel u tgħid ma jiena wasal il-ħin tal-ikel. U dik il-problema tad-dieta għalhekk ħafna minnha ma nżommuhiex għaliex hekk ħanoqogħdu nibbażaw biss fuq salads u sopop. Kemm ħaddum tagħmel id-dieta, tagħmilha l-ewwel 3 ijiem u mbagħad tiġbar għax naħseb xi tixbar. You end up binging. Eżatt. Ġifieri importanti kif dejjem ngħid indaħlu dik il-naqra ċikkolata kuljum. Il-carbs importanti wkoll, indaħluhom il-hops importanti wkoll. Ġifieri importanti li jkollna dieta li tinkludi l-ikel kollu possibbli. Biex noqogħdu attenti li qed nieħdu l-ammonti tajbin għalina biex nkunu nistgħu nonqsu ovvjament mill-pis. Ekku, u dan dejjem kemm insemmi di biss, meta ngħidu l-importanti nieħdu hops u xi ftit ċikkolata, dan għal-min m'għandux kundizzjonijiet ta' diabete jew hekk. Għax dak il-każ hija storja oħra rridu modifications ta' dieta differenti tajjeb. Bħal meta għandek li xi ħadd ibati bil-kolesterol, pereżempju, u ovvjament ċertu affarijiet ta' fett, anke ġieli jekk ikunu healthy fats, xorta titqashom minn xi ħadd li m'għandux daw il-problemi. Eżatti. Ġifieri jien naf min ikun bid-diabete pereżempju xorta jista' jieħu ċikkolata, ma ovvjament naraw li tkun completely sugar free. Eżatt, eżatt. Tax ma semmejniex is-sweeteners mhumiex tajbin ukoll. Sweeteners. Pregnant, iva. L-sweeteners, unfortunately, l-artificial sweeteners ħajgħaddu minn placenta u jmur fit-tarbija. Ok. Iġifieri għalhekk huwa importanti li nevitawhom. Però minnhom natural bħal l-stevia. Issa l-stevia, unfortunately, m'hawnx biżżejjed studji fuqha. Ok. Fis-sens, jekk inti tkun normali m'intix pregnant, that is the best option of sweeteners to go for. Għaliex huma naturali, huma magħmulin mill-leaves, għaw mill-wera, u għallura huma l-aħjar sweeteners, l-aħjar option li nistgħu morru. Però meta tkun pregnant, unfortunately għat m'hawnx biżżejjed studji fuq l-stevia. All right. Allura l-aħjar li nevitawhom ukoll, jiena meta ma tkunx xerta aħjar ma toħodhomx milli. Le, meta ma tkunx xerta veru, aħjar hekk. All right, extra good to know. Tal-sweeteners kont naf tal-stevia kemm minn għalija li tipo it's okay. M'hawnx biżżejjed studju, allura ma tantx inħobb jekk ma nkunx daqshekk ċerta, ma tantx inħobb ngħid iva okay jew. All right. Ġifieri aħjar tieħu ammont żgħir ta' zokkor normali. Aw il-brown sugar, per eżempju, jridu morru for healthy rock. Tista' tuża l-ħani fil-verità. Jew l-agave syrup. Eżatt, per eżempju. Jekk forsi ma tix tieħu zokkor jew ħatamel cake, tgħid ħanba fanqaslu zokkor parti li l-banana ħatamel l-ewwel tagħha. Again, eżatt. Forsi tiżidlu ftit. Per eżempju, id-dates ħajjejnu wkoll, ġifieri biex jiġibu iktar toma ħelwa. Qatna ħafna punti importanti. Insomma, min ikollu xi mistoqsijiet naħseb dejjem jista' jkellimkom ukoll fuq il-paġna. Fuq il-paġna Maple and Mint, eżatt, Maple and Mint. Ovvjament jistgħu jidħlu jaraw ir-riċetti, daqsxejn healthy recipes, huma kollha b'ingredienti naturali, ġifieri dik dejjem
nisħaq fiha kemm importanti li nibbażaw fuq ingredienti naturali. Ekku. Il-riċetti huma kollha based fuq natural ingredients li nsibu d-dar fil-cupboards tal-fridge tagħna, ġifieri m'għandna bżonn noqogħdu nixtru xejn kbir ta' barra minn hawn. Bi ftit alternatives nistgħu we can go a very long way. Ekku, vera. U jiena nemmen ħafna wkoll fil-frisk. Għax illum il-ġurnata sirna forsi għal-kumdità. Ma mmurrux għal-frisk. Meta kont ila kont noqgħod iktar attenta li noħu l-frisk, imma mbagħad jisu wara nieħdu kollox Eżatt. Il-frisk. Meta automatically meta tkun pregnant dejjem ħataħseb fit-tarbija li hemm fil-ġu. Eżatt, bda tgħid li ħanoħodha friska dejjem ħanevita. Eżatt. Imma mbagħad wara bda tgħid wissa ekku, ma li għandek bżonn. Importanti li bħaw, ħedda xi nieħdu ħsieb it-tfal. Ekku, l-tfal u ilek innifsek ukoll, jekk inti għal ħares qatt jiġilek xi ħaġa, automatically t-tfal ħajbat. Ġifieri. Ekku, u kemm hu sew li tħossok tajjeb int. Ġifieri. Meta ma tħossok sew, nieħu minni pereżempju kollox nibda nhar ikraħ, anke li t-tifel nibda ġilqas ukoll appetitu, meta tħossni sew jiena, automatically jkoll iktar positive mood. U ġurnata jikkoperaw iżjed vera mill-ewwel. Ekku. Isu l-enerġija ta' kulħadd tkun pożittiva. Eżatt. Grazzi ħafna Ġewwen. Grazzi lilek. Interessanti li għaddejti. Grazzi ħafna tal-istedina. Prost.